Aziz Nikola fl-art u s-sema ħaddis kbir. Dawlu il-kelbiet tal-innu il-patron Aziz tal-Parroċċa San Nikola diġà jispjegaw ħafna fuq. San Nikola wieħed mill-qaddisin l-aktar eżiż u popolari fil-Knisja mad-dinja kollha u meqjum f'tant postijiet devozzjoni u ħabba kbira. Sa mill-ewwel snidiet kienet ħajja id-devozzjoni u r-rabta li ma tinqax tas-siġġurin ma' dan il-qaddis li twieled għal-tara fl-Askanituri u Turkija fit-tieni nofs tas-seklu tlieta. U baqa' magħruf bħala San Nikola ta' Bari għax fis-sena 1087 numru ta' Baħrin minn Bari ħadu il-ġisem ta' Nikola ġewwa Bari fejn bari knisja kbira bis-saħħa ta' din id-devozzjoni sedet tixteret id-devozzjoni lejh ħafna iktar. Nistedinkom illum biex inħarsu lejn San Nikola u fih naraw dak li jfisser ismu. Il-kelma Nikolaus tfisser ir-rebħa tal-poplu. U San Nikola jirrappreżenta ir-rebħa tal-poplu tas-Siġġiel ma wkoll tal-poplu Kristjan. U għaliex rebbieħ? Rebbieħ għax ta' Kristu qabel xejn. U ħana ftit għaliex li r-rebħa toħroġ daqshekk mod sabiħ f'Nikola, fl-istejjer ta' ħajtu u fl-ikonografija marbuta miegħu. Nixtieq insemmi ħames punti li juru proprju din ir-rebħa li naraw fil-ħajja tal-qaddis. L-ewwel nett kien rebbieħ għax bniedem ta' qalb kbir. San Nikola twieled ġo familja sinjura u wielet ħafna ġid. Imma għaraf li dak li kellu kien għandu mhux biex jaħżnu, irekklu jew jiffangaw fih, imma biex bih jagħmel ġid lill-qalbin. Waħda mill-isterji li baqgħet tant magħrufa turi sewwa sew il-qalb kbira u ġeneruża ta' Nikola. Il-istorja tar-raġel li kellu l-ċerbiet waslu xi żewġu ma kellux flus għad-dota u l-missier isib mezz biex iġib il-flus. U beda jaħdem, beda jaħseb f'mezzi mhux daqshekk dinjitużi għal dan l-iskola. Kien jaħseb li dan ix-xerbiet ieħor li huma nfushom biex idaħħlu l-flus li kien hemm bżonn. Nikola sar dan u prepara borza bil-muniti tad-deheb u fis-sakra tal-lejl waddala biex jitħallas iż-żwieġ tal-tifla. Mbagħad li jabber borza oħra u wadda il-flus għat-tieġ tal-tieni tifla u l-istess għamel għat-tielet. Is-sena ragazzi ikun jaf min kien dan il-manifattur u għamillu għassa kuntumna li kien Nikola li kien għedu għadda bil-flus. Imma Nikola marjat li l-ħadd ikun jaf din l-għodja ġeneruża kien. U f'din l-istorja naraw li San Nikola rebbieħ għax bniedem ta' qalb kbir. Dawk il-boros ta' flus u ċaħħab minnhom biex 3 persuni setgħu jgħixu b'dinjità. Il-karità ma minix bil-daqq ta' trombi, imma minn mod ma jkun għamilha. Ferm il-mulej jara il-qalb. Din l-istorja imma tkellha tiżviluppa tant snin wara Santa Claus li jġib ir-rigali lill-tfal. Din l-istorja li turina tassew San Nikola rebbieħ. L-ewwel talba li nixtieq nagħmel illum San Nikola
xiena nkunu insara ta' kbira ta' solidarjetà ma' dawk li huma fil-bżonn, ta' difiża tad-dgħajfa u dawk li huma vittmi tal-inġustizzji. Jgħinna biex nħallu narfu lil Kristu f'Menedibati. Jgħinna niftakru li aħna nkunu rebbieħa mhux meta naraw kif se nisolbu n-nies biex nakkwistaw il-flus, mhux meta nistanew aħna minn fuq dar ħaddieħor. Inkunu rebbieħa meta nagħmlu il-karità, meta nagħmluha mingħajr fanfarronati, meta nilfu ma' Menedibati biex nilqgħu jgħix b'dinjità. Għandna l-eżempju tan sabiħ ta' Papa Franġisku li jurina dan mod konkret ħafna. U nixtieq insemmi id-dar tal-Providenza dan il-post għażiż ħafna għalikom hawnhekk is-Siġġiewni u għażiż għall-poplu Malti u nitlob biex dejjem dan il-post isir nies ta' solidarjetà ta' San Nikola ħalli jibqa' jkun dan is-simbolu sabiħ fil-Knisja f'Malta fis-soċjetà Maltija. It-tieni punt li xi nsemmi b'San Nikola għaliex huwa rebbieħ il għaliex kien rar li ta' ħajtu. Ikolla kien jagħmel il-ġid li meta kien għandu sejn kien frott tat-trobbija tiegħu, trobbija tajba li ħa mill-ġenituri tiegħu. Meta miet tal-ġisqof ta' Mira u l-ispiriet tal-Irħawi u kleru l-poplu xtarbu jażlu gvern ġdid, kienu imnemmqin minn mulej biex jażlu li l-ewwel wieħed li jidħol il-Knisja fil-ħolqu u dan kien Nikola, bidel ta' erf u ta' qalbi. L-għażla kienet ta' rari li kien maqut ma' Kristu u li kien viċin in-nies. U għadda il-ħajja tal-Ministeru tiegħu bħala Eskof jagħti ħajtu għall-poplu. Ħadem u banta biex ikun tassew bħal Kristu ir-rajjettarja. Ikolla kellu wkoll żminijiet diffiċli ta' umiljazzjoni bħal Eskof. Meta għandhom l-esperjenza jisa tal-ħabs, kellu l-faraġġ ta' Ġesu u Marija. Imma ebda tbatija ma għatat qalbu fil-ħidma tiegħu ta' Eskof. It-talba tiegħi li fil-Knisja ikonna dejjem rajja skont il-qalb tagħna. Nitlob għalina l-isfijiet biex ikunu tassew rajja fuq l-eżempju ta' Ġesu ir-rajja tajjeb. U nitlob mod partikolari għas-saċerdoti Siġġiewni għandu din it-tradizzjoni sabiħa ta' tant saċerdoti rajja li ta' ħajjithom għall-poplu tagħna f'Malta. Hawn minnhom hawnhekk illum qed jikkonċelebraw, oħrajn qed jaħdmu f'diversi parroċċi, għandna numru sew ta' kappellani li huma mis-Siġġiewni. Dejjem kien hemm din il-qalb sabiħa ta' rari li turi ruħha proprju fil-ħajja ta' saċerdoti kif ukoll ta' tant nies oħra reliġjużi laiċi li jsibu ma' Kristu rari fis-servizz tagħhom lill-komunitajiet. U għalhekk nixtieq nitolbu San Nikola biex ikollna vokazzjonijiet ġodda ta' rajja għal qaddi tal-poplu tagħna. Li smajna propju llum fl-Evanġelju biex aħna nitolbu s-Sitessat jibgħat aktar ħaddiema fil-għalqa tiegħu li tolbu li jkunu ħafna dawk li jwieġbu għal din is-sejħa u li hawnhekk fil-parroċċja jkomplu jkunu dawn iż-żgħażagħ li jwieġbu għas-sejħa tal-mulej biex ikunu rajja skont il-qalb tagħna.
Tielet punti xan insemmi għaliex San Nikola u rebbieħ. Rebbieħ għax kien bniedem ta' fidi qawwi. San Nikola kien bniedem ta' fidi qawwi. Kienet fidi konkreta u mhux tal-klim biss. Kien ukoll bniedem li ma jinsax jistqar il-fidi u ma jħalli il-ħadd iħawlu fiha. Baqa nsemmi għas-sem tiegħu fil-Kunċilju ta' Niċea fejn kien hemm qari li kien jemmen li Ġesu Kristu bniedem biss mhux Alla, u fil-Kunċilju ta' Niċea kontra dawn l-idejat ta' Arju li kollha ddefenda l-verità li Ġesu u l-livell ta' Alla u li Alla hu il-Missier u l-livell u l-Ispiritu Santu. It-talba tiegħi li aħna nkunu nies li bħal San Nikola ma nibżgħux nistqarru l-fidi tagħna. Kultant jiġri li l-fidi jisna nfittxu li naħbuha, speċjalment meta nsibu ambjent ostili jew indifferenti jew ambjent li jikkundizzjonana. Kultant isna naħsbu insemmi eżempju li wkoll biex iroddu s-salib mhux fil-Knisja fejn iroddu kulħadd imma f'postijiet oħra irridu l-permess ta' xi ħadd. Nibdu nħarsu madwarna biex naraw għandix inroddu s-salib. San Nikola jgħallimna li l-istqarrija tal-fidi tagħna m'għandix tiddependi fuq il-kunsens ta' min jgħid ma' ġenna jew magħna jew tal-parti kbira tan-nies. Dak li hu veru għandna nistqarruh bħala veru u nagħmlu dan bla wisq. U jekk talba nixtieq nagħmel li San Nikola hija biex aħna nkunu nies ta' fidi li ma nisqux u li ma nibżgħux nistqarru l-fidi tagħna u nurruha fi kliemna u l-aktar femmina. Reba' punti xtaqt insemmi għaliex San Nikola huwa rebbieħ. Rebbieħ il għaliex huwa simbolu tal-unità. San Nikola hu simbolu tal-unità fil-Knisja. Interessanti kif il-popolarità tiegħu mhix biss fost il-Kattoliċi imma wkoll fost l-Ortodossi u wkoll diversi Protestanti għandhom tant knejjes tagħhom iddedikati lis San Nikola. San Nikola hu dak li jagħmel flimkien il-knejjes u l-komunitajiet ekklesjali. Il-ħidma għall-ekumenizmu li aħna għandna nagħmlu li Knisja tixtieq li nagħmlu tgħinna narfu aktar xulxin, nitolbu flimkien u nagħmlu flimkien. U din il-ħidma issir b'San Nikola bniedem ta' ispirazzjoni kbira. It-talba tiegħi li San Nikola jiena naħdmu għall-għanda bejn sara. U li jiena niftakru li aħna nkunu rebbieħa meta kif talab il-mulej mid-dixxipli tiegħu nkunu ħaġa waħda u nagħtu xhieda sabiħa ta' unità. Fil-ħames punti x'għand insemmi San Nikola biex huwa rebbieħ il-għaliex kien protettur tal-ħajja u d-dinjità umana. San Nikola hu rebbieħ għax fih naraw tassew dak li kien iħares il-ħajja u d-dinjità tal-ħajja. Nafu l-istorja ta' kif salva il-ħajja ta' 3 soldati li kienu se jagħtaw rashom dan
eżempju sabiħ ta' kemm San Nikola kienet assizza l-ħajja tal-bniedem. L-istess storja ta' tfal ukoll li għandhom il-ħajja wkoll turija tal-ħidma tiegħu favur il-ħajja. It-talba tiegħi li San Nikola jiena niftakru li għandna nkunu rebbieħa meta nkunu dawk li jipproteġu l-ħajja umana u li nħarsu din il-ħajja umana mill-ewwel mument tat-tnissir tagħha sat-tmiem naturali tagħha. U din il-proposta ta' xi wħud f'Malta f'żmienna illi proposta li qed jagħmlu wħud li meta l-ħajja umana tkun diġà imnisla, meta diġà hemm ħajja umana, inkunu aħna li nasu jekk inħalluhiex tgħix jew narmuhiex, pereżempju għax ikun fiha xi difett jew ma taqbilx mal-verità, nitolbuh San Nikola jagħtina l-grazzja nagħmlu dejjem l-għażla li nagħmlu ta' protezzjoni tal-ħajja u l-ħarsien tad-dinjità tal-bniedem. U f'dan żgur li għandna bżonn ħafna għajna tiegħu u f'dan li għandna bżonn li nieħdu l-eżempju tiegħu illum fis-soċjetà Maltija. San Nikola għadda ħajti għamil ġid. Kompli għamil dan, kompli għamil ġid, u kol għal-mewt, speċjalment ma dawk li kienu f'xi diffikultà u talbu il-protezzjoni tiegħu. Anke permezz tal-manna dak il-masafi illi kien baqa' joħroġ mill-għalem tiegħu għajn ta' firqan ħafna. Hemm tant steher sbieħ ta' interċessjoni ta' San Nikola b'mod li llum hu meqjus patrun ta' ħafna. Illum nixtieq ngħidu grazzi lill-mulej ta' dan il-qaddis rebbieħ. Rebbieħ għax maqut ma' Kristu, għax kien ħaġa waħda miegħu, u rebbieħ ukoll għaliex ħajtu ta' xhieda ta' karità kbira, ta' fidi kbira, in-rajju ta' ħajtu simbolu tal-unità, protettur tal-ħajja u d-dinjità umana. U nixtieq illum fi waqt li nitlob għall-arċipriet il-ġdid issa u l-festa tiegħu is-saċerdoti tal-parroċċja, saċerdoti li ħarġu minn din il-parroċċja qed jagħtu kontributi ma' pastorali f'diversi postijiet f'Malta, kif ukoll ir-reliġjużi laiċi lhom ukoll nixtieq illi nagħlaq bit-talba li tagħmel jagħmel lil sabiħ li San Nikola. Bierek lilna u lil-garaħa. Żumna miegħek marbutin biex xejn qatt lubna minn qalbek ma jfidhom lix-xulxin. Inti l-anġel ta' ħajjitna, inti id-dawl u l-qawwa tagħna. Fit-tiġrib li dan fuqna, inti dejjem waqaf magħna.